Għaddew jumejn minn meta Net News żvela li Joseph Muscat kien jgħid flaqa f'Kastilja mal-Prim Ministru ta' warajh Robert Abela. Eżatt kif spiċċat din il-laqa ħadd minn dawk preżenti ma rid jgħidilna dwar xi x'kienet. Il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri qalilna hekk. Il-aħbarijiet ma ntihomx lilek u kif niftehmu mbagħad inħabbru kollox b'daqqa. Chief of Staff ta' Kastilja li Joseph Muscat kien f'Kastilja kienet ġurnata xogħol normali. Għaliex Joseph Muscat kien preżenti? Ġurnata normali tax-xogħol. Ġurnata normali tax-xogħol, grazzi. Joseph Muscat qalilna nsaqsu lil Robert Abela. Ma nikkummentax dwar laqati, ingrazzi ħafna. Malfej konta. Tistgħu saqsu Hekk għamilna, iżda il-Prim Ministru baqa' jaħbi dwar xi x'kienet din il-laqa iżda stqar li qed juża t-talenti tal-Prim Ministru ta' qablu. Jekk jiena għandix nikkonsulta ma' Joseph Muscat, iva kif nagħmel mal-bqija tal-grupp parlamentari kollha jiena it-talent ta' kulħadd nużaħ u nara tajjeb fil-bniedem, dejjem nipprova nieħu tajjeb mill-bniedem. Fakkarna lil Prim Ministru li t-talenti ta' Muscat wasluh biex ingħata t-titlu tar-Raġel tas-sena 2019 għal kriminalità organizzata u għal korruzzjoni. Ħallu nur tal-korrott tas-sena niftakru ġifieri Dak xettejt inti. Dan mhux qed ngħiduh aħna kif qal Robert Abela, imma tajdu l-OCCRP wara vot minn ġurnalisti u professuri minn madwar id-dinja. Kien għalhekk illi erġajna provajna nsaqsu dwar xi x'kienet il-laqgħa u jekk il-Gvern jaħsibx li hu ġust li Joseph Muscat jagħti pariri lill-istess Gvern li hu spiċċa minn Prim Ministru tiegħu bil-mod kif spiċċa. Staqsejna lil Silvio Xkembri jekk hux possibbli li l-Prim Ministru u l-esperti kollha għandhom bżonn il-pariri ta' Joseph Muscat u ma jistgħux jitħattu u jiddeċidu mingħajr Muscat. Għalina hija xi ħaġa normali. Għalina għasijan justi. Issa jekk għalikom di diffiċli ħafna biex tifhmuha, dik hija problema tagħkom, aħna konna maqudin u ħanibqa' maqudin. Jiġifieri laqgħat bħal dawn jibqgħu għaddejjin ma' kull membru parlamentari għax dik hija xi ħaġa l-mod kif naħdmu aħna. Minkejja li l-Ministru baqa' ma qalx dwar xi x'kienet il-laqgħa u x'inhu l-involviment ta' Muscat, il-ġurnal Times of Malta f'artiklu li ħareġ wara l-istorja li żvela Net News qal li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat huwa fost tim żgħir ta' konsulenti li qed jagħti pariri lil Robert Abela dwar il-kriżi ekonomika li ġabet magħha il-pandemija tal-COVID-19.